138 student universitarju igradwaw fis-suġġetti li studjaw u speċjalizzaw fihom fl-aħħar snin hekk kif qed tkompli sensiela ta' ċerimonji fil-Knisja tal-Ġiżwiti fl-Università l-Antika. F'żewġ ċerimonji tnejn wara nofsinhar igradwaw l-istudenti li lestew il-korsijiet rispettivi fil-Fakultà tal-Informazzjoni u Teknoloġija tal-Komunikazzjoni, l-Istitut tat-Teknoloġiji Aerospazjali, l-Istitut tal-Lob Digitali, l-Istitut Edward de Bono għad-Diżinn u l-Iżvilupp tal-Ħsieb, l-Istitut tal-Lingwistika u t-Teknoloġija tal-Lingwa, l-Istitut tat-Turiżmu, l-Ivvjaġġar u l-Kultura. Saret iċ-ċerimonja wkoll għall-istudenti fil-Fakultà tal-Edukazzjoni u dawk fiċ-Ċentru ta' Riċerka Euro-Mediterranja. L-akbar ammont ta' studenti f'dawn iċ-ċerimonji gradwaw b'masters fit-talim bi 48 student li allura issa saru għallima. It-tieni l-akbar grupp huma li gradwaw b'masters fix-xjenza fejn kien hemm 19 student.